Neil Andrew Bebbington ta' 43 sena li joqgħod iż-Żebbuġ għawdex ingħata sentenza ta' probation wara li ammetta li fl-2018 kellu fil-pussess tiegħu droga, kokaina u kannabis u kien akkużat ukoll li d-droga ma kienitx għall-użu personali u li kabbar il-ħaxixa kannabis. Meta tat is-sentenza tagħha il-Maġistrat Monica Vella innutat li l-akkużat ikkollabora mal-Pulizija u ammetta fl-ewwel stadji tal-każ. Joseph Bajada mix-Xewkija kien illiberat mill-Qorti ta' Għawdex wara li aktar kmieni il-ġimgħa inqabad fajnlu kien fix-Xagħra minn kamera tas-sigurtà anke jekk hu suppost kellu ordni mill-ordni biex ma jersaqx l-hemm u kien ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija ta' 10,000 euro wara li allegatament saq bil-gaffa tiegħu f'Lulju tas-sena l-oħra. Xondemiko li kien mixli darab mod grafi lil Tunezin u li poġġilu ħajtu f'periklu waqt festin tal-karnival privat f'Żebbuġ lura fl-2014. Il-Tunezin stqar li għala daqqit f'sidru fitxu meta kien mal-art. Il-Maġistrat Zammit qalet li l-filmati miġbuda minn kameras tas-sigurtà mhumiex ċari u għalhekk kellha toqgħod fuq il-kumplament tal-evidenza. Fil-qorti ntqal li l-allegat vittma kien xurban u stenna lill-akkużat barra wara li tkeċċa mill-festin. Aċċenat ukoll li minkejja li t-Tunezin qal li ma jiftakarx dak li ġara ma ċaħadx dak li ntqal fuqu.